Kienu 8 l-konsorzi internazzjonali li tefgħu l-offerta biex ikunu huma li jneħħu ċ-ċumnija l-kbira tal-Power Station ta' Dellimara, Bwan-News huwa infurmat li bħalissa l-Eni Malta tevalwa l-offerti. La darba t-tender ikun aġġudikat u x-xogħol fuq l-impjant il-ġdid ikun lest tal-kollox, iċ-ċumnija tkun tista' tibda tiżarma għaliex għal dan ix-xogħol diġà nkiseb il-permess tal-awtorità tal-ippjanar. Iċ-ċumnija ta' Dellimara tkun tista' titneħħa biss meta tkun qed taħdem il-Power Station il-ġdida biex iddaħħna sewda li r-residenti ġieli nnutaw issir xi ħaġa tal-imoddi. Fil-fatt fl-aħħar jiem reġgħu deru fuq il-midja soċjali ritratti ta' daħna sewda fuq Marsa Xlok, riżultat tal-fatt li l-impjant magħruf bħala Dellimara 1 kien qiegħed jerġa' jinxtel wara manutenzjoni. Li kieku ma sarx l-impjant tal-gas din id-dera kienet se teqpa' xi ħaġa komuni minn żmien għal żmien għax Dellimara 1 ma tkunx tista' tingħalaq. Li Dellimara teqpa' tinxtel hija xi ħaġa li jrid il-kap tal-Oppożizzjoni li argumenta li mingħajr l-impjant il-ġdid għandna biżżejjed elettriku. Però l-istatistika turi li f'Malta għandna biżżejjed elettriku jekk kemm il-darba il-Marsa teqpa' fuq standby u Dellimara 1 teqpa' titħaddem kontinwament. Żewġ impjanti li l-Gvern ma jridx jieqpa' juża għaliex kienu qiegħdu jemmen li l-heavy fuel oil żejt li nniġġes għandu jinqata' minn pajjiżna, dan f'miżura bla preċedent favur l-ambjent u s-saħħa tan-nies.